L-akbar kumpanija fis-settur tal-informatika f'Malta, il-BMIT, ħabbret investiment ta' 10 miljun euro f'ċentru tat-teknoloġija informatika ġdid fiż-Żejtun. Din il-kumpanija toffri servizz permezz tat-teknoloġija tal-informatika lil mijiet ta' kumpaniji kemm tal-gaming kif ukoll fis-settur finanzjarju. Il-kap eżekuttiv ta' BMIT Christian Sammut qal li dan l-investiment huwa pass ieħor fl-istorja tal-kumpanija biex tkompli tipprovdi aktar servizzi lill-klijenti tagħha u anke dawk prospettivi b'faċilitajiet li huma magħmra b'fost l-aqwa apparat li jaqdi l-ħtiġijiet tal-klijenti. Qal li l-għan tal-kumpanija huwa li tkompli tibni fuq is-suċċessi li diġà qed tagħmel. Dan l-investiment se jkompli jżid is-servizzi relatati mat-teknoloġija tal-informatika filwaqt li jkompli jtejjeb dak li diġà qed toffri l-kumpanija. Dan l-investiment se jsir wara li fis-snin li għaddew il-kumpanija għamlet bosta investimenti oħra fosthom data center ieħor f'Talħandaq. Iċ-ċentru l-ġdid fiż-Żejtun se jkun mammar b'imħażen li fihom se jitqiegħdu mijiet ta' servers. Dan bilan li tisdiet l-istabbiltà, l-effiċjenza u l-affidibilità għall-klijenti tal-kumpanija. Il-kumpanija li tħaddem għexieren ta' ħaddiema hija fdata minn bosta kumpaniji bbażati f'Malta biex tmexxilhom is-servizzi tat-teknoloġija tal-informatika tagħhom. L-għan tal-kumpanija huwa li tassigura servizz kontinwu ikkumplementat bl-ogħla livell ta' operazzjoni, management u sigurtà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.